78 persuna impjegati ma' diversi kumpaniji li fihom Keach Kembri għandu interess kummerċjali u li jinsabu nkwetati li jistgħu jibqgħu bla salarju se jinżammu jistennew sa mill-anqas nhar it-3-6 ta' Ottubru biex tinqata' deċiżjoni dwar il-pagi tagħhom. Fil-qorti l-ħamis bdiet tinstema' x-xhieda wara applikazzjoni urġenti li saret fejn huma talbu biex il-pagi tagħhom ikunu eżentati minn ordni ta' friżar maħruġa kważi ġimagħtejn ilu. L-applikazzjoni li saret mill-ħaddiema bdiet tinstema' bil-magħluq quddiem l-imħallef Aaron Buġejja. 78 impjegat talbu lill-qorti biex tikkunsidra t-talba bħala waħda urġenti minħabba li għadda l-aħħar tax-xahar u baqgħu ma tħallsux huma qalu li l-paga tagħhom hija l-unika għajxin tagħhom u kellhom bżonn il-flus biex jitimgħu lill-familji tagħhom u jħallsu s-self bankarju. Huma ikkwotaw il-Kostituzzjoni li tgħid li l-Istat għandu jipproteġi l-impjiegi kif ukoll il-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem li tgħid li kull persuna hija intitolata għad gawdija paċifika tal-possedimenti tagħha. Ditti li jagħmlu parti minn negozju ta' xkembri kellhom l-assi tagħhom ifriżati wara li l-qorti ħarġet ordni ta' sekwestru f'dan is-sens. L-ordni telenka 91 persuna u kumpanija fosthom xkembri u l-accountants tiegħu f'Nexia BT, Brian Tonna, Karl Cini u Manuel Castagna u ordnat li friżar fuq suspett ta' reati ta' ħasil ta' flus.